Illum nagħmlu tifkiri ta' San Ġwan ta' Keti. San Ġwan twieled fir-raħal ta' Keti, dioċesi ta' Kraków, il-Polonja, fit-23 ta' Ġunju tal-1390 u studja fl-Università ta' Kraków minn fejn ordna saċerdot u wara sar professur ta' teoloġija. Għallem għal bosta snin fl-Università ta' Kraków. Imbagħad, lejla ta' xi wħud minn sħabu ipperswadit lis-superjuri tiegħu biex jibgħatuh bħala kappillan tal-parroċċja ta' Irkusi. San Ġwan kien qaddis tipiku, kien bniedem ta' fidi safja, twajjeb, umli, ġenerus, dejjem ferħan iżda serju u mimli mħabba lejn ajru tant li wassal li taġidu lil foqra. Xewqa li jmut martri għamel pellegrinaġġ fl-Art Imqazza biex jipridka fost il-Musulmani. F'ħajtu għamel 4 pellegrinaġġi għal Ruma bil-mixi, iġor ħwejġu fuq daru. San Ġwan miet fi Kraków lejliet il-miliet tal-1473. Ikanonizzah il-Papa Klement XIII fl-1767. San Ġwan kien ta' eżempju mill-isbaħ għal professuri tal-Università. Kien ispirazzjoni ta' dedikazzjoni kompleta fid-doveri tiegħu u fit-tagħlim.